Il-kap caretaker tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil tilef għal kollox il-kontroll fil-battalja li qed issir bejn il-kandidati għal kariga ta' kap nazzjonalista. Din il-ġimgħa Busuttil bat għall-4 kandidati u ġabarhom fl-uffiċċju tiegħu. Laqgħa li saret sabiex jikkontrolla l-kampanja mis-silta li qed issir, partikolarment bejn in-nies mill-fazzjonijiet ta' Idrin Delija u Chris Said li qed jiftħula għal kontra xulxin anke fil-pubbliku. Xi ħaġa li qed ħasseb mhux ftit lil dawk fid-Dar Ċentrali. Anke għax qed issir pressjoni fuq il-Kummissjoni Elettorali li qed tmexxi l-elezzjoni u fuq l-amministrazzjoni ta' bħalissa li s-sitwazzjoni ma tistax tibqa' sejra hekk meta għall-għażla finali għad baqa' xahar u nofs. Dwar din is-sitwazzjoni kummenta wkoll Frank Psajla f'dat sew fid-Dar Ċentrali li qal li qed jaqbdu dwejja kif il-partitarji nazzjonalisti qed ikunu imqabda f'xulxin. Il-kandidati għandhom id-dmir li jtemmu dawn l-argumenti bla sens. Kiteb Psajla li żied jgħid li wasal il-mument li ndaħlu ftit maturità fid-dibattitu dwar it-tmexxija. L-imkejjen tagħna fil-Partit Nazzjonalista ġibdulna l-attenzjoni wkoll dwar dak li wieġeb David Grixti, President tal-Assoċjazzjoni għall-Iżvilupp ta' Ambjent Demokratiku li ma qatx lura milli jitfa' battuta lil Idrin Delija. Qal li biex intagħżel l-aqwa irid ikun hemm analiżi li ma tkunx populista u pakkeġġjata f'pakkett tilq. Żied li wieħed irid jara l-ġenwinità u l-esperjenza filwaqt li saħaq dwar ir-rekord fil-politika u r-rispett lejn l-oħrajn. B'hekk l-appell ta' Frank Psajla malajr intlaqa b'element ta' xettiċiżmu. Xettiċiżmu rifless minn ħafna fid-Dar Ċentrali li bħalissa għaddejjin jisparaw lejn xulxin bilan li l-kandidat li mhux qed jappoġġjaw jinkixfulu id-difetti kollha. Xi ħaġa li pprova jikkontrolla Simon Busuttil iżda mingħajr suċċess, tant li kien hemm min qallu li din hija konsegwenza diretta tal-fatt li għażel kampanja ta' 3 xhur.